Il-kap nazzjonalista Bernard Gregg Jim li sejjaħ laqgħa urġenti tal-Kumitat Eżekuttiv għal-ħamis fis-7 ta' filgħaxija. Sorsi fid-Dar Ċentrali żvelaw ma' One News li l-kap nazzjonalista għandu pressjonijiet kbar mill-esponenti tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil biex juża kull mezz u jqaċċat lil Adrian Delija darba l dejjem. Dan wara li dan kiteb kitba qiebsa fil-konfront ta' Jason Azzopardi u akkużah b'gideb u erq. Jumejn biss wara li Bernard Gregg qal li Delija huwa kandidat approvata l-elezzjoni ġenerali, issa Gregg spiċċa bla saħħa fiċ-ċirkostanzi preżenti u ta' Busuttil qed jagħmlu ilu ċara li jew hu jew Delija. Is-sorsi tagħna qalu li ta' Busuttil qalu lil Bernard Gregg issa ċans b'referenza biex Adrian Delija ma jitħallix joħroġ għall-elezzjoni wara li anke fakkar lil Jason Azzopardi bistejra rapportati fuq u saħansitra minn One News fosthom li ma kienx jiddikjara x'jaqla għal fini ta' ħlas ta' taxxa. Fost dawk li beda jagħmel pressjonijiet hemm Manuel Delija, esponent tal-establishment u l-istaqsa lil Gregg jekk issa wara dan kollu għandux problemi b'Adrian Delija bħala kandidat nazzjonalista. Bernard Gregg konferma wkoll is-sejħet laqgħa urġenti tal-Eżekuttiv Nazzjonalista wara kitbiet fuq il-midja soċjali. Intant f'aktar żviluppi, l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija qal li mhux se jibqa' siket quddiem il-gideb biex jiddefendi l-integrità tiegħu. Li mbagħad inti tkun imsikket anke meta fil-konfronti jekk ikun qed jingħaddu affarijiet li huma totalment inaċċettabbli. Allora hemmhekk naħseb jiena tkun il-parti illi tibqa' sikta li tkun qed tonqos jekk ma tiddefendix l-integrità tagħha. Delija qal dan ma' One News barra l-Parlament wara li Bernard Gregg kien imġiegħ li sejjaħ laqgħa urġenti tal-Eżekuttiv. Barra l-Parlament fejn ma darux la Bernard Gregg u lanqas Jason Azzopardi, Delija kummenta dwar is-sejħa tal-laqgħa urġenti tal-Eżekuttiv mill-kap nazzjonalista. Jekk naraw ftit l-istqarrija li ħarġet minn tal-partit jew inkella l-post li jagħmel il-kap, huwa ċar li se jitratta speċifikament il-posts jew dak li ntqal pubblikament mid-deputati. Qed nassumi li wieħed minnhom huma jien. Adrian Delija mela ċara li qatt iktar mhux se jippermetti min bil-paroli fil-vojt jattakka l-integrità tiegħu. Illi mhux se nippermetti kif diġà kont ippostjajt u ddikjarajt qatt iktar illi xi ħadd jew b'insinwazzjoni jew b'allegazzjoni jew paroli fil-vojt iħammeġ ir-reputazzjoni tiegħi jew jattakka b'xi mod l-integrità tiegħi. Lil Jason Azzopardi reġa' sfidah li jew jissostanzja l-affarijiet jew inkella jirtira dak li hu sejjaħ bħala insinwazzjonijiet. Jiena nippretendi illi dak il-persuna jew jissostanzja dak li jgħid b'mod sħiħ jew inkella jirtira'.